Ma' tokki ta' nofs il-lejl li ġej jingħata bidu għax-xahar li fih infakru l-erwieħ ħeżies ta' dawk li ħallew din id-dinja qabilna. Minn ftit snin law dan il-lejl sar ikun karatterizzat ukoll mit-tradizzjoni tal-festa pagana magħrufa bħala Halloween li llum anke bl-influenzi li l-internet ġab fuq it-tfal tagħna f'pajjiżna qabdet sewwa wkoll, partikolarment f'ċerti rħula u bliet. Minn barra xbijat ta' skeletri, twiebet, xemat, frifet il-lejl u qara ħamra saret tispikka wkoll il-preżenza ta' gruppi ta' tfal fit-toroq iħabtu l-bibien ta' djar u jitolbu l-ħelu mir-residenti li jiftħulhom. Imma sfortunatament f'xi nħawi b'mod speċjali is-swieqi din it-tradizzjoni inbidlet f'opportunità għal vandaliżmu sena wara l-oħra, b'rapporti li saħansitra il-lejl li għadda, lejliet Halloween, tfal anke ta' 14-il sena bdew iduru r-residenzi iwadbu l-bajt. Da minkejja li xi ħwienet fil-lokalità waħlu avviżi li mhux se jbiegħu bajt lit-tfal bl-iskop li jilqgħu minn qabel għal dawn l-inċidenti. Fost ir-residenti fis-swieqi li żgur bdew il-festa ta' Halloween fuq toma morra hemm bla dubju ta' xejn il-familja Bajjada. Dan hekk kif kmieni filgħodu sabu l-karozza tagħhom li kienet ipparkjata quddiem id-dar fi triq Luqija bil-ħġieġa tal-bieba tas-sewwieq imkisra. Karozzi tipparkjhom u tidħol torqod tum filgħodu u jiġu jgħidu dak li għandek il-karozza smashed the window u ovvja tuħu xokk tajt il-għala. Jista' jkun li għax il-ġurnata tal-Halloween ġejja mhux sewwa li jagħmlu hekk. Manet News għandna spjegat li l-festa ta' Halloween tista' tiġi ċelebrata mingħajr vandaliżmu u ħsarat u kienet ċara ħafna fl-appell tagħha. Nispera li jkun hawn sorveljanza naqra soda u soda sow, għax mill-bira fil-għaxija rajthom iż-żgħażagħ kollha jixtru il-bajt kaxxi. Għax tista' tuħu pjaċir Halloween, m'għandekx għalfejn tagħmel l-vendikazzjonijiet, tuħu pjaċir meta jħabtu l-bibien, naħseb kulħadd bħali lesti bil-ħelu biex intuhom il-ħelu. Naqra sorveljanza, naqra serja mill-pulizija għandna bżonna sow naħseb jiena. Tkellimna wkoll mas-sindku ta' Swieqi Noel Muscat li min-naħa tiegħu tkellem dwar xi jfisser Halloween għal residenti ta' Swieqi u x'miżuri qiegħed jieħu l-Kunsill Lokali fid-dawl ta' dan. Bħala kunsill aħna m'għandna xejn kontra min joħroġ jiddeverti, jieħu gost u ġib ruħu sow. Il-problema hi meta jkun hemm min jabbuża, jikkrea vandaliżmu u storbju. U ta' dan aħna nilqgħu ġifieri billi l-unika mezz li għandna huwa li pereżempju fejn għandna ġonna nixalwhom iktar milli jkunu mixawlin is-soltu u nkunu diġà miftemin mal-pulizija biex jagħmlu r-rondi aktar spissi mis-soltu. Ġifieri aħna daqs 3 ġimgħat 4 ġimgħat ilu kunu diġà ltqajna mal-pulizija u nkunu ddiskutejna ż-żoni u l-post fejn huma għandhom jagħmlu ħafna iktar patrols. Għal darb'oħra appell ċar anke mis-sindku. Nappella lill residenti li jekk jaraw xi ħaġa mhux tas-soltu jew xi ħadd li mhux qed iġib ruħu sew biex jinformaw jew xi kunsillier jew l-assa tal-pulizija mill-aktar fis qabel ħaġa tikber. L-inċidenti fis-swieqi waslu wkoll għal appell mid-deputat nazzjonalista Kristi De Bono li fuq il-paġna tagħha ta' Facebook appellat lill-Gvern sabiex jonora l-wedid tiegħu li jżid il-pulizija fis-swieqi jinstalla aktar kameras tas-sigurtà kif ukoll iżid in-numru ta' karozzi tal-pulizija li għamlu rondi fis-swieqi.